Studenti mill-University of Malta Racing bħalissa għaddejjin bi-proċess li fih qed jippjanaw u jibnu karozza ta' tlielaq. L-istudenti li attendu l-Università ta' Malta qed jibnu din il-karozza bil-għan li l-quddiem jipparteċipaw fil-Formula SAE li hija kompetizzjoni internazzjonali li fiha studenti minn universitajiet differenti jikkompetu b'karozzi li jkunu b'nehuma stess. Fil-workshop li qed jaħdmu fih fuq il-campus tal-Università dawn l-istudenti għadhom fl-istadji inizjali tal-proġett. Dan beda minn kunċett idea smajna bil-kompetizzjoni u għadna jgħin itħlu għalija. Il-proċess issa jinvolvi aħna peress l-ewwel darba qed nibnu l-workshop tagħna kif qed jiġri bħalissa, issa wkoll bdejna d-diżin tal-karozza nifisha. Mbagħad ħanimxu għall-manufattura tal-karozza, dak ħajkun bejwet u ieħor lesta l-aħħar tas-sena. Mbagħad minn hemmhekk il-quddiem inkunu nistgħu nittjunjaw il-karozza sal-competition li ħassir July 2014, jiġifieri għandna jisu sena u xarej biex inlestu l-proġett. Grupp ta' studenti oħra kienu diġà bnew karozza oħra fi proġett differenti fi snin li għaddew. U l-University of Malta Racing twaqfet apposta minn dawn l-studenti biex dan il-proġett jibqa' jsir fis-snin li ġejjin. Fil-kompetizzjoni, il-ġurija tagħti punti għall-mod kif il-karozza tkun ippjanata, għall-prestazzjoni tagħha, kif ukoll għall-istrateġija ta' marketing tal-karozza. Fil-fatt, it-tim tal-istudenti li qed jibni din il-karozza ġej minn numru ta' korsijiet differenti, fosthom il-kors tal-Inġinerija, tal-Management u tal-Accounts. Fost l-isfidi kbar li għandhom dawn l-istudenti, hemm l-ispejjeż involuti biex din il-karozza tinbena. L-università għenitna ħafna, tatna il-post fejn naħdmu l-iktar ħaġa importanti u anke tatna l-għodda biex naħdmu. Imma ovvjament il-materjal ma jiġix waħdu, għandna bżonn għajnuna finanzjarja u anke min jixtieq tina daqqa tgħid f'esperjenzi forsi tista' tgħiduna daqqa tgħid apprezzata ħafna. U stmart li l-ispejjeż involuti laħqu ma' 30,000 euro biex il-proġett ikun jista' jitlesta. Bilan li din il-karozza ta' tlielaq tkun tista' tagħmel isem lil Malta barra minn ġtutna.